L-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia sostna li xi ħadd qrib Bernard Grech kien qallu biex joqgħod id-dar jibla l-pilloli li jagħtih il-psikjatra. Gallia li kien abbanduna lil Partit Nazzjonalista wara li kienu għamlulu ħajtu infern, issa ħasem fil-podcast ta' Karl Bonacci fuq l-istazzjon F-Living fejn wieġeb mistoqsijiet brabta mal-karriera politika tiegħu, speċjalment l-aħħar xhur fejn fihom ġie mġiel ma jikkontestax bħala kandidat għall-elezzjoni tal-2022. Fil-fattu ġie mistoqsi dwar l-episodji fix-xhur li wasluh jinfatam mill-Partit Nazzjonalista, b'Gallia jiddeskrivi dan l-episodju bħala wieħed xokkanti. Kolli xi ħadd viċin tiegħu mill-uffiċċju tiegħu illi jgħid li inti qgħod id-dar bla l-pilloli li jtik il-psikjatra. Għalulek hekk? Għalli hekk xi ħadd viċin Bernard Grech. U sostna kif il-kap nazzjonalista kien jaf b'dan l-episodju, madankollu pubblikament ħbieħ fil-waqt li qatt ma ħa azzjoni fuqu. Nintaqa' miegħu dan kien jaħdem fl-uffiċċju tiegħu. Jngħidlu meta nibda ngħidlu jwaqqafni u jgħidli smajt bidil l-istorja u jgħidli m'għandix nies perfetti miegħi. Dak kien ir-risposta tiegħu. Tkellimtu fuq dil-biċċa xogħol il-Bernard Grech. Isaqsuh barra u jiġħad jgħid illi ma jafx u jagħmel investigazzjoni u ma jafx. Sostna wkoll kif Bernard Grech gideb dwar ir-raġuni tiegħu għal xiex ma kienx ikkontesta l-elezzjoni ġenerali tal-2022 bħala kandidat nazzjonalista. Il-ħin kollu qal li hu jien irreżenjajt biftehim miegħu biex naġi ċans il-ġodda. Mu veru xejn, jiena ftit qabel ma tlaq, mhux irreżenjajt, ma kontestajtx. Ftit qabel ma ddeċidejt li ma narġax nikkontesta, Bernard Grech kien ġisabni u għalli inti qed konna l-Parlament, qabel xogħol parlament inti għaddej bil-ħon fi sitzat li għażgur li għaddej fil-fatt jiena għamilt il-filmati, ħadd ir-ritratti għal-leaflets, kont preparat li noħroġ fil-2022. Kien għalhekk li sostna li huma Bernard Grech bħala kap ma setax jaħdem. Jiena ma' Dr. Bernard Grech ma stajtx naħdem. Daħlet mentalità fil-partit li għax tlajt 3 darbiet speċi saqja żejjed. Meta ġie mfakkar b'dak li kien allura fl-2022 fejn kien sostna li nies fil-Partit Nazzjonalista għamlulu ħajtu infern, issa Gallia rimarka li kemm ilu li mhux membru parlamentari nazzjonalista ħarruh. Ħadd irruh kemm li tlaqt. Ħadd irruh, onestament. Taħseb